Illum fil-qorti u rejt li għandna gvern li qed jippermetti li ninsterqu u mu qed jagħmel xejn u għalhekk jekk ma tittieħedx azzjoni minnu fih, il-gvern qed isir kompliċi ta' dan kollu. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista u kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija waqt intervista illi saritlu fuq Net FM. Huwa qal li se jkompli jaħdem sabiex dak li huwa tal-poplu jingħata lura lilu bid-dritt. Il-Prim Ministru Robert Abela flok qed jipproteġi lil Maltin qed jippermetti lil poplu Malti u Għawċi jinsteraq il-miljuni. Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista mhux magħmul biss mill-kap tal-partit u mid-deputati iżda wkoll mit-tesserati. Jekk jerġa' jiġi konfermat mill-ġdid kap tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija iwiegħed li se jkompli isaħħaħ il-finanzi tal-partit. Dan filwaqt li se jibqa' jitħaddet man-nies u se jibqa' jispjega se tkun il-ħidma tal-Oppożizzjoni f'kull settur tas-soċjetà. Saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jiddibatti, jisma' u jwettaq dak li jwiegħed għal ġid tal-poplu Malti u Għawċi kollu. Fid-dawl tal-aħħar żviluppi dwar l-arrest tal-ex Chief of Staff Keith Kembri, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan kollu juri li wara 3 snin il-ħitan li kienu jeżistu qed jaqgħu ftit ftit. Dan hekk kif fl-aħħar sena bi pressjoni min-naħa tal-Oppożizzjoni rajna ir-riżenji ta' Joseph Muscat, Chris Cardona, Konrad Mizzi, il-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali. Hekk kif fl-aħħar sigħat kien hemm aktar żviluppi b'rabta mad-deal skandalus tal-Electrogas, Adrian Delija saħaq li jekk kif ikollu ċertezza legali dwar dan kollu se jagħmel bħalma għamel fil-kawża tal-Vitals u jipproċedi sabiex il-poplu Malti ma jibqax jinsteraq.